Minkejja li d-deal li għamel il-gvern tal-Labour ma' Vitals Global Healthcare kien ikkundannat mill-Awditur Ġenerali, il-gvern ta' Robert Abela għadu qed jistina rasu jibqa' dej id-fit b'dan il-ftehim li jfisser serq ta' miljuni ta' euro minn but il-poplu Malti Wawċi. Il-ġimgħa filgħodu l-Ministru Chris Fearne spjega li għall-budget tas-sena d-dieħla Stewart Healthcare ingħataw mal-20 miljun euro żieda fuq din is-sena sabiex ikun il-gvern li jagħmel tajjeb għal ħlas tal-pagi tal-ħaddiema fi ħdan l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fost oħrajn. Fl-aħħar ġimgħat, xhur u snin, bosta kienu dawk il-persuni waqdiet li talbu sabiex l-isptarijiet jingħataw lura lill-poplu Malti Wawċi, partikolarment wara li fil-qorti, grazzi wkoll għall-ħidma ta' Deputat Nazzjonalista Adrian Delija, ħareġ fid-der li fil-waqt li l-gvern kien jimpala l-miljuni tal-euro lil Vitals u issa lil Stewart ftit li xejn sar kambjament. Fost dawk li jagħmlu l-appelli fl-aħħar ġimgħat kien hemm il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella. Din il-union fuq il-proposti tagħha qed tajt u tappella lill-gvern anke biex ma jħallix il-materja fidejn biss l-istituzzjoni tal-qorti imma jieħu rridni fidejh u jirritorna dak li hu tal-poplu lill-poplu. Fl-aħħar mill-aħħar nafu u ħareġ biċ-ċar li f'dawn id-diż tajjeb il-poplu ma benefika xejn. Minkejja dan kollu Chris Fearne minflok iwaqqa' d-deal għadu qed jiddiskuti ma' Stewart. Il-sitwazzjoni issa twalet, ġifieri għamilna xi sena u nofs għaddejjin dawn negozjati, jidher illi wasalna lejn tmiem tagħhom. Mistoqsi jekk il-gvern u x'komdu bil-ftehim milli għandu ma' Stewart, il-Ministru Fearne sostna li diffiċli tiġi kunsidrata terminazzjoni tal-kuntratt minħabba l-konsegwenzi li din iġġib magħha fil-waqt li jagħmilha ċara illi id-deal għadu ma nbidilx. Sa issa l-konċessjoni qatt ma nebda tibdil fiha. Intant Chris Fearne konferma li l-gvern tal-Labour ħadda n-numru ta' proposti li ġew xprunati mill-clusters tal-Partit Nazzjonalista kif tenna li l-mediċini kollha tal-IVF se jkunu qed jingħataw b'xejn, fatt illi fix-xhur ta' qabel kienu jinnegaw hekk kif skont il-Labour dawn diġà kienu jingħataw gratis. Xi ħaġa li kienet skorretta u li dwarha tkellem biss il-Partit Nazzjonalista bil-gvern issa spiċċa jikkopja lill-Oppożizzjoni. Tabor ukoll illi ser tiġi installata MRI fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara n-numru ta' appelli li saru mill-Partit Nazzjonalista fil-waqt li tħabbar ukoll li fis-snin li ġejjin se jkun qed jinbena sptar għal kura akuta tas-saħħa mentali bis-swit l-Isptar Mater Dei.